kontu tassew altruisti, kontu emmalina ezempju, Alek, Delia, iffacjaw, u matul il-pandemija tajtu eżempju ta' kif l-eroj veri tal-ħajja, Alek, ħakkom l-akbar apprezzament. Id-din id-dikjarazzjoni li għamil il-kap tal-Partit Nazjonalista Eidrin Delija, meta tkellem dwar l-ittra miftuħa li baħt li l-Prim-Ministru biex jisellem l-Frontliners, wara li b-sucċess u għadhom qed li l-isfidi li ġab il-Covid-19. Il-kap tal-Partit Nazjonalista kiteb li din i li l-ħaddima kolla fil-qasam tas saxħa iġġil domina l-ebda konsiderazzjoni u ta' dan iċ-ċittadini kolla sep aw gradi għal dejjem. Ejdrin għalli fil-waqt li l-pajis jirikonoxi li dan kollu sar b-sens ta' dover, ħabbar li propona li l-gvernandu jati t-letti jim ekstra talif biħlas li l-frontliners għolla. Dan għandu jkun ġest zaħir ta' apprezzament li pa' tiftit għas-sagrifiċju kbir Ta' dawn l, -l xur Dal-ħodu għetni bat it-tra prim ministru fejn nitolbu jir il l ħidma tal-frontliners tana u għal-daqstant l-oppozizjoni tipproponi proponi l-gvernijati t-lettijem ekstra tal-if ħlas u dan nemnuħ bħala ġest zaħir izda' signifikattif ta' prezzament għal-min għavvera et jaħdem għal pajizu għal min veran dun teres mux li ħares s-saxtu imma jħares s-saxha ta pajiz. Grazzi lil-ħaddima kolla l lil frontliners kolla intom vera l-eroj Ta Il-kap tal-Partit Nazjonalista insista li dawn it-tletti jemlifu ma lanqas li nistaw namlu bħala pajis biex n ingrazzjaw li l-ħaddima u l-familji taħħom tal-frontliners kienu hemm meta l-aktar li kellna nom.